Is-sena 2015 se tara l-bidu ta' proġetti kapitali maħsuba biex ikomplu jtejbu l-infrastruttura tal-Belt Valletta. Proġetti li se jsiru wkoll bħala tħejjija għall-2018, is-sena li matula l-Belt Valletta tkun il-Kapitali Ewropea tal-Kultura. Ta' dettalji dwar dan iċ-Chairman tal-Fondazzjoni Valletta 2018 Mikallef. L-importanza tal-ċelebrazzjoni ta' Kapitali Ewropea tfisser ukoll ir-riġenerazzjoni ta' kapitali, riġenerazzjoni ekonomika, soċjali u kulturali. U allura din hija fażi eċitanti ħafna l-pajjiż kollu kemm hu, għaliex illum ħabbarna sensiela ta' proġetti li se jkunu qed jitilqu kollha kemm huma din is-sena. Mikallef spjega kif din is-sena se jibdew isiru l-ewwel xogħlijiet fuq triq id-Dejqa. Ix-xogħol fost l-oħrajn jikkonsisti f'kanali aħjar minn fejn jgħaddi l-ilma tax-xita u ċuħ ġodda ta' triq u anki bankini ġodda. Għall-ewwel darba se jkun hemm direttur artistiku apposta li se jkun qed jaħdem mal-periti f'din it-triq biex ma jintilifx l-isfond artistiku. Ħajibdew xogħlijiet ukoll fuq ir-riġenerazzjoni tas-suq l-antik fit-triq merkanti. Dan il-proġett se jsir b'investiment ta' 9 miljun euro u mistenni li jiġġenera aktar minn 140 impjieg ġdid. F'dan is-suq mhux se jkun permezz żieda jew twaqqih tal-bini. Mikallef fisser kif fil-jiem li għaddew kien iffirmat Memorandum of Understanding bejn il-Kunsill tal-Arti, il-Fondazzjoni 2018 u l-Konsorzju Magħżul biex 15% tal-attività fis-suq tkun kulturali. Hemm ukoll ħsieb li l-biċċerija l-antika tinbidel fl-ewwel design cluster, post li fih se jilqa' l-artisti lokali u barranin. Il-Fondazzjoni ħad tiftaħ ukoll l-ewwel uffiċċju tagħha fit-Tok Tawdex. Fil-waqt li se jsiru wkoll xogħlijiet fuq il-ġonna tal-Belt, il-Mużew tal-Arti u restawr fuq il-faċċata ta' Palazzo Ferreria. Il-proġetti infrastrutturali jinaqdu ma' kullana twila ta' proġetti u attivitajiet kulturali u artistiċi li iktar ma toqrob is-sena 2018 iktar qegħdin jiżdiedu.